Ix-xogħlijiet mixjin b'ritmu maġġel fid-daħla tal-Belt Valletta u mistennija jitlestew sal-aħħar tas-sena. L-tliet fażijiet tal-proġett ta' Tritoni jinsabu lesti, xogħlijiet li raw ir-restawr tal-figuri tal-bronz tal-Funtana, sart ir-roundabout tal-immaniġġjar aħjar ta' traffiku, inħoloq post alternattiv fejn jifqu l-karozzi tal-linja u saru spazji ta' parkeġġ ġodda. Tkellem dwar dan il-Ministru għall-Infrastruttura Joe Mizzi waqt żjara fuq is-sit tax-xogħlijiet li diġà jagħtu dera differenti lil din il-pjazza. Wara li fil-bidu ta' din is-sena tneħħew il-parti l-kbira tal-kiosk bdiet fażi oħra fejn qed isir xogħol ta' tqej ta' servizzi ġodda. Fin-naħa ta' fejn qabel kien hemm il-latrini pubbliċi fil-jiem li għaddew beda tħaffir biex tinbena pump room ġdida l-Funtana ikbar milli kien hemm qabel. Bħalissa għaddej il-bini tal-istess kamra tal-pompa u tal-mina taħt l-art li teqpa sejra sa taħt il-Funtana, xogħol li mistenni jkun lest sal-ewwel ġimgħa ta' Mejju hekk kif imujjat. U l-waħda aħna wedna bħala gvern u dak li wedu wedquh, u wedqu dak li wedna. U barra minn hekk li sempliċiment li mhux sempliċiment twiet u mbattar kif se tmexxi modu naraw li neġa' ngħid. Il-fondi dak li hemm bżonn jintefqu biex isiru x-xogħol sew ma jintefqux iżejjed bla raġuni ta' xejn u anki wkoll ix-xogħol jimxi brata li għandu jimxi. U aħna rajna l-isma' rajna programmajna flimkien l-entitajiet kollha jagħtu għajnuna din hemm diversi entitajiet li qegħdin jgħinu f'din l-erja kollha, hemm it-Transport Malta, hemm id-Dipartimenti tal-Gvern tal-Works tal-Infrastruttura. Mbagħad wara kollox il-GHRC li wkoll hija mbagħad taqqat ix-xogħol biex jimxi qudiem. Dwar il-Funtana ta' Tritoni il-Ministru qal il-figuri u l-plattin tal-bronz inqalgħu minn posthom u ttieħdu f'funderija f'Firenze l-Italja biex ikunu rrestawrati. Ix-xogħol ta' restawr se jdum ftit aktar milli ppjanat minħabba li kien hemm ħsarat aktar milli mistenni. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet li għalija attenda wkoll iċ-Chairman tal-GHRC Stefan Zrinzo Azzopardi, tkellem ukoll is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru tat-Trasport u l-Infrastruttura Christopher Kutajjar li ħabbar inizjattiva li se tagħmel lill-pubbliku parti minn dan il-proġett fejn infetħet sejħa pubblika lil min għandu xi ritratti kemm antiki u kemm riċenti tal-Funtana ta' Tritoni sabiex jgħaddi kopja tagħhom lill-Ministeru. Dan bl-iskop li ritratti jintużaw f'pubblikazzjonijiet, wirjiet jew avvenimenti marbutin mal-proġett.